Robert Abela kien korrett meta qal li m'għandniex inkomplu nagħlqu għajnejna traġedja umana li qed isseħħ ta' kuljum f'Gaza u allura wieħed ma jifhimx ir-raġunar tal-istess Abela meta jgħid illi ser jirrikonoxxi l-Palestina bħala stat xahar ieħor. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar kif fl-aħħar sigħat jidher li Abela biddel femtu u ddikjara li se jkun qed jirrikonoxxi l-Palestina bħala stat. Ħares il-qudiem anke lejn il-konferenza tal-20 ta' Ġunju illi wara 45 sena ta' diskussjoni ġewwa pajjiżna jekk għandniex nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat jew le, se jkun il-gvern immexxi minni illi jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Imma xorta se jistenna xahar biex jagħmel dan. Il-Partit Nazzjonalista qal li minkejja li Robert Abela kellu jċedi għal pressjoni jidher ċar li xi ħadd qed jorbotlu jdejh. Bir-riżultati li l-Prim Ministru Malti qed jibqa' jkaxkar saqajh u jġebbed kemm jiflaħ. B'kuntrast il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech dejjem żamm pożizzjoni ċara. Qabel magħna illi għandu jkun hemm id-dikjarazzjoni immedjata tal-Istat Palestinjan. U għaldaqstant il-Prim Ministru qed nistiednu biex jispjegalna għaliex għadu mhux il-mument opportun u jekk jaqbilx mal-viċi tiegħu illi dan għandu jsir immedjatament u allura jkun qiegħed ukoll jaqbel magħna. Il-Partit Nazzjonalista tenna li issa Abela għandu jgħaddi mill-kliem għal fatti u jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan illum qabel għada.